Sa Maria, malata pa naman sa Diyos, sa kasyatan ng taon. Sa Maria, malata pa naman sa Diyos, sa kasyatan ng taon. Malata pa naman sa Diyos, sa kasyatan ng taon. Anni. ġil-ġar ta'kom, il-ganun. Grazie dalle ġeġus, grazie. Oh, mela ħna ġirin ta' xej. Disgrazie. Disgrazie, ġrat li disgrazie. Mejn għamellek ekton, mejn kont l-roġel tant qalbek tajba u ħadejna. Bċaħom skendajem t-prova torba minn sadaq sama. Li kiku kellu jiġi qoddim għalejja bħalissa duk il-bojja li għamillek Aj, ma jassaton. Min jom kemm il-darba ġejtanija biex intik daqqatik fil-għatijak. Għalix ħattuhum l-ibtoni tijaj, ya ħasra. Għalix ħattuhum l-ibtoni tijaj. Għalix. Il-fakera taħsew. Qalbek għalissa, il-ħesta t-tinqasam t-nejn. Għalix tiltuli, ya ħasra. Istabar. Għalix tiltuli. Dok, għalissa, tiġa qiegħed il-ġenna jitlob għalik. Ma kif nista nistabar ya ħasra ġus. Fil-li kiet ikellimni għadra u fil-li mejja badina dem. Jina u kelli. Laqos li t-nemmen meta ġejħejt li Giuseppe xwiereb. Ibn Alla kienu miskin dak il-ħin. Għax kodna x'naqbat namel. Naqbes ma fuq il-bejt għal-isfel kontru. Isa, tejġek. Blambin li l-ek xelis ħilek. Issa tejġ don il-klim lanqas. Jir ma ħalisni xejn. U ħadni mi u kolli. O le, xinti tejn. Forsi fejn tofent. Forsi li l-ek xelis ħilek biex kun tista tekxef minnu don il-bojja li qetel il-żewġek. Hija ġus le għanon. Inti ma rajt il-ħad. Le, il-ħad. Kif stajt narafom ya ħasra. Kienu kolla biex korraġa rasom. U laqqas li kieku dak il-ħin bid-dadija li kelli fuqi. Ma għax narafom zgur. Tibza xejn. Forsi fentof, il-rawom Giuseppe u ġejlawn. Le, laqqas dawk miskin marom. Min qatil il-żewġi. Mussa jħallas tal-emilti u ħasillam. Ma biex taħamel. Issa, izmin biss irrid ifejja għal-ġerħa. Stabar kem tista'. Laqqas izmin ħajfejja ili. Għad, kull mux ħanissa ta' sittissija għazita. Tuħni tijie għallejtni waħaddi. Kif kellek tmut għazra. Idat ma bil-dana ħadi għazra kif kellek tmut. Tuħni
Xejn ma seta' jsabbara lil Anna Grima. Kienet għadha kemm għaddiet minn esperjenza li twaħħax. Li dawk li jkunu għaddew minn xi ħaġa simili biss jistgħu jifhmu xi tfisser. Jum qabel, waqt serqa, kien għadu kemm ġie maqtul żewġa Toni b'żewġ tiri ta' xkubetta. Raġel li kienet ilha taqsam ħajjita miegħu għal 20 ta' snin kien f'daqqa waħda osfor minn ħajjita u b'mod l-aktar kiefer. U l-talb tan-nisa li fiss inġabru madwara u lanqas il-kliem ta' wens li pruvaw illi snula l-ġirien tagħha ma setgħu jtaffula mqarnitfa mill-loġieħ blaqis li kien qed jifnila qalba. Kien delitt ikraħ li għal daqsxejn ma ħallix lilha wkoll vittma ta' ġgajta nies bla ruħ. Illum Edi għandna każ ta' serq segwit biqtil. Il-mistoqsija tiegħi għalik hija kemm kienu komuni jew rari dawn il-każijiet? Qabel xejn tajjeb li jintqal li sal-1854 qabel sar il-kodiċi kriminali li għandna llum id-delitt ta' serq bi vjolenza m'hemmx għalfejn biqtil kellu saħansitra il-pina tal-mewt u nafu wkoll li kien hemm anke nies ikkundannati għall-mewt għas-serq biss, serq bi vjolenza. Mbagħad sar il-kodiċi kriminali ġdid fejn kien il-qtil, l-omiċidju li sar kundannabbli bil-pina tal-mewt. Issa ngħid ukoll li delitti ta' serq biqtil kienu rari f'Malta u f'100 sena ġifieri bejn l-1800 u l-1900 kien hawn xi 23 biss. Din huwa medja ta' każ kull 4 snin. Bl-akbar wieħed fosthom dak li seħħ fl-1862 li sar fil-Furjana li baqa' magħruf bħala il-każ ta' Peppi tat-Tuttu. Imma serq ieħor kien hawn? Ħafna mis-serq li kien hawn kien minn prodotti tal-bidja, dan kellna okkożjoni anke narawh f'wieħed mill-każijiet ta' din is-sensiela, kienu jinsterqu ħafna affarijiet mill-għelieqi, tantu hekk li l-bdiewa kienu jagħmlu għassa ma' l-għelieqi tagħhom kif ukoll ma' l-għelieqi ta' ħaddieħor u u dan il-kwalità ta' serq kien ukoll organizzat minn gruppi ta' ħallilin għalhekk kien ikun aktar diffiċli għall-pulizija biex taqbad għaliex ħafna drabi kienu jkunu il-ħallilin għassa għall-pulizija, mhux il-pulizija għall-ħallilin. Kien hawn ukoll is-serq minn tfal u żgħażagħ dak li nafuh tal-pickpocketing, jiġifieri serq mill-bwiet tan-nies, tkunu f'okkażijiet ta' festi fejn jinġemgħu ħafna nies, u darba minnhom insibu każ fejn l-imħallef irrikomanda li dawn it-tfal bħala kastik jagħtuhom xeba bastun fuq subajhom. Din naturalment ma kienx applikata għaliex il-gvernatur kien oppona għal kastik bħal dan. Il-ġrejja tal-lum se toħodna lura sa frar tal-1892 frazzett imsejjaħ il-Barumbara ta' Żuta li jinstab bejn ħaddingli u s-Siġġiewi. Kienu joqogħdu fih Toni Grima u martu Anna, bdiewa għaqlin u ħabrika bħal ħafna oħrajn imferxin ma' Malta u Għawdex. Biss, anke dak iż-żmien kien hemm min il-flus rid jisloħhom lill-ajru flok li jaħdem għalihom hu. Mela wasal Ton? Ejwa hija, ħallisna kmin il-piskol illum. Kif morna Ton? U kif tridna morru? Ara x'jedillek għal. Dak x'inhu ma demonju daħħalhom minn hemm li ma jmux jarak xi ħadd. Min tridu jaruha minn noċew. Mela inti taf min ikun qed jissendejka? Santa minn kemm tibsa. Laqqas li kien xi wieħed impaxpax madukum għal ieħor x'għandu u x'm'għandix. Enti żejjed ukoll to. Insomma daħħalhom minn hemm u tħallihom x'fejn jidhru daw. Ejwa kien lessew, aruna ħanna ħijjem. Li ma jmurx itik xi ħoġa
U nistiċċa minn għajranni tiegħi. Teħles minni biex ma nkomplix neqridlek. Le, hej, ma jaqbelx. Għax imbagħad illi nibda nsajjar jien. Emmint, zaqqu moħħu waraħ. U mela fiex tridu jkun moħħijan. Aj ma jaħassa, għajt se ejja nimxi. Dejna nixieħu għan. Maħnix ta' 18? Mela għan jina sa nibqa sjalli għad-dur toħan sarraħ dajxej se ejja. Mux triħda xejn, jirdaqt niġi. Ejju, ekkan sa namel. U wara naddi daqxej sal-meqja l-ħal wara raqra dawk il-bejjem. Umbat niklu. Xem, minestrali. Le, brodu tal-majjal. Brudu tal-majjul. Insomma, lilek ma tagħmel daqxej minestra tajba tu. U f'dol ġurnat kestin ta' xitwa, daqxej minestra tinżilli għasel. Għada namillek borma, sewa hekk? Mawx bħola kent. Imbirka ent u min jirqod miegħek. Isma, tuf ma min il-tqajt, jienu ġej u sella għalik. Ma min ton? Mal-ganun. Ili ma nawillu naqaxu għal-miskin. Għadna nejdu kelma għal-kwiet. Għadak ma ġbajċ taqtaq mill-li jider? Għala. Għax ħadd li s-sentimenti ta' moħħi tajt għadek tasal. Tista' tgħid li l-ħajja għal Tony u Anni Grima kienet sensiela ta' ġranet. Kull waħda bħal ta' qabilha li kienu jinbidlu biss skont l-istaġuni. Għal snin twal kienu għexu f'dak ir-razzett maqtugħajn minn kulħadd. Għajra l xi ġirien li qajla kienu jaraw u wis inqas jiltaqgħu magħhom. Imma dak kien il-mod li bih kienu jgħixu ħafna Maltin f'dawk iż-żminijiet qabel ma Malta ntliet saru ħomma bil-bini u l-irħula spiċċaw missu wieħed mal-ieħor. Kienet ħajja sempliċi ta' xogħol jibes fl-eliqi u mal-bejjem, il-quddiesa fil-għodu kmieni u r-rużarju kull filgħaxija. U l-ikla flimkien ta' filgħaxija qabel jorqdu, għal-ħabta tas-6:30. Allura tqajt mal-gananet li? Mela għalek? Xkull waħda. Mux intajt li mela bdejna mmurru b'qassiju jew. Ejwa bil-ħaq. U għax kien ta' dejjem. Għajjak li għadna nejdu kelma għabit. Naħseb kalmettu. U għax laqqas temminem ġerdu għaffurijiet. Ġerjien u xnufjien u ma nufx meta kien laqqal li rajdu. Mux meta qabbadniħ jahrad dik l-qatem wara. Naħseb li ilu bleċċu l-logan. Anke erba naħseb ilu. Summa ġaħuġek. Allura daw titpaxbċu. Ma minnix. Sija, unnof anki aktar. Ejwa hej. Mbagħad jgħidu lin-nisa jtaħtaw ukoll. U għajjan, des kemmi li ma nsib wieħed hekk ngħid kelma miegħu. Miskin. Naw li biqja kafes fuqna u tex kemm ħadd gosbija. Għadna nitħattu bħal żewġ teħbi gbur. Tufel kelma ġib l-oħra u malaj gelbet sija. Allura. U le, ħadd
U kulħadd insomma. Għamadu xent, taqbad parla, fuq il-familja, il-ċoħ tar-raba, il-tem. Deġej minn killex insomma. Ma nagħmlux mod li jekk fejn mortu. Għala. Għala. Għax ma tittafdal ħadd tu. U għajjan, mux il-ganun, mux ġerin tana. Allura tlumna jkun ġejja u ma tlux. U li metlux, mux tiġu għetlek fuq xaqadna npallaw. Imma jien qaddisi jgħidli li ma għandek tafdal il-ħadd. Bil-lissa, għandek raġun. Imma ma għandek xafet għad ħabberru, sakan. Najdu għabda ka 5 pasti? U għajjan, imxi murru fil-frix, deqs kemmu bart. Biex torqot ma l-ewwel pasta. U li ma norqoċ, issa tora kif ma norqoċ, imxi ħammurru. Unbat taf x'nagħmillek jien naqelbek minn fuq is-sodda l-isfel. Mbatt wara, għax għaddi jorżuri waqta kemm nibdan sempel. Għana ma sempel xejja, ħjar taħseb għal ruħek. Għax ma tafx il-muli meta jkun qed iseħħelek għajn nibdew fl-isem tal-Mister tal-Ben tal-Ispirtu Santu għamel. Alla tagħna sbattar b'dana ħalli senna waqaf magħna glorja l-Mister tal-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bedu saw dejjem bħala dejjem ta' dejjem għamel. Marija Santissima Marina Dio mill-iksma tal-bdana Ġesu t-tani. Imma l-ħajja baqgħet għaddejja u kienet tidher li kienet ser tibqa' sejra hekk għal min jaf kemm. Xej ġelu għemmen barra, inġazzajt. Ksaħħija tol. Tixtaq xej kafe ha? Għadu sħun, għadu sħun. Xej kif għaba ma najdlekx li bħalissa. Għandi ideja, inħessem sa jgħew li flat. U imniħri minix inħessu. Dil-kes xasab kissin li għad mikillu. Iwa kem ħad gerger, jistak xi wieħed ta' 80 sert. Mux jisni għan, imma xjaħta bil-ħaq. Għadok ma tux kem sur jgħamil bija l-part. Iwa, għatax qed insajralek illum. Ejsa. Tgħidlix minn duk l-aktar l-inħebjien meta jkun il-parti? Iwa hija burma minn esra b'doq l-iskutti għandek. Ma xali għanni tijaj imbirka jent u min jurqot miegħek. Baqanna xejn biex nirru jew. Għala ħata għallu zaqqu u għadna qasbdejt nikkorda l-borma għad baqanna tu biex niklu. Immem xaħuġa xin-naqqar jew, għax għandi zaqq ġmiel għad gerger jinto. Għana naħseb hemm xi buskuttelli ta' għanna għal daqsxejn fil-gradenza. Għaw ma baqa xejn, għada fil-ħodu naħrab bħal sarraħal u nixtri koċ minnem. Iwa, arranġa. Inti sejjer sal-maqjel jew? La maħnissa niklu, nixrab il-kafe u mur nalef dawk il-bejjen. La jkun lest insejjaħlek u tħallilix noqgħod ngħidlek xi nofs ta' nor. Tgħid mhux hekk nibqew, jien diġà qed inxummu jfuq. U x'qed ixxomm moħħok? Għadna qastfajt il-ħaxix kellu. Muru ħallina ħankompli bi kwieti. U vjeru to, aħjur nitleq għax aħjur il-moza minnek. X'ħellu bħalissa tol? Ma naħsebx li soru 3:30 bħalissa, aħna x'in ħaniklu għan. Mux xi 6 naħseb jew 6:30 is-soltu. Mur ħallini mur. Imma mingħajr ma kienet taf, dik kellha tkun l-aħħar darba li Anni kellha tara lil żewġa Tony ħaj. Għaliex ftit tal-ħin wara, għal ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar, nhar 8 ta' frar 1892, il-ħajja tas-soltu li kienu draw biha kellha tispiċċa darba għal dejjem. U magħha kellhom jitfarku mingħajr ebda ħniena il-ħajjiet ta' dawn iż-żewġ tibdiewa ħabrika. Ftit wara li Tony telaq lejn il-maqjed, il-kelb li kienu jżommu fuq il-bejt tal-lasa beda jimbaħ kemm jiflaħ. Ma kienx l-ewwel darba li l-kelb fettillu jinfex fl-imbieħ. Dak x'inhu jibbaħ da d-dimoni ta' kelb illum. Tgħidra xi kelb jew xi fenek salvat. Insa tieqaf ya demonju! Aġġajjarik! Imma meta mbagħad l-imbieħ baqa' ma waqafx, Anna bdiet titlef it-tempra. Iwa ta' xċara dak id-demonju ta' kelb! Iwa dak Tony mhux qed jisimgħu taw! Jafri għandi x'nagħmel! Tony! Anna komplet issajjar
Imma meta rat li l-kelb ma waqafx u Tony ma semaħħiex, għatita li tagħmel xi ħaġa hi. Għamlu kif qed joħod li moħħi tal-imbieħ. Nħamru ważaqtejn forsi jieqaf. Il-mara ħarġet tittawal fil-bitħa u d-dera li laqeta ħastita. Dak law ġejjin dawk in-nies. Mhux tawxin jieqaf il-kelb mill-imbieħ. Wara ftit, Anna ġiet ftaħħa u bdiet tajjat kemm tiflaħ. Don! Ejja x'ġaħlunna n-nies, Don! Santa Marija kif ħadd is-sentimenti ta' moħħi dak il-kelb. Anni! Anni! Ara xejn dak il-kelb għax ma nistax nitlaq minn idejja! Doni! Don qed jaħdu għalina, Don! Ejja, Don ja ħassa! Ejja, Don qed jaħdu għalina! Madonna Santismu, Doni! Ejja ja ħassa, Don qed tismani! Ejja, Don ja ħasra! Ejja! Doni! Doni! Nidijek, tajjat. Ġisma Marija. Biex ixra, xinbana. Sattum tarja tint. Ġara tajt. Dak iż-żewġ tiri x'kienu? Xiex jafek naf! X'imnien jgħat jagħmel dak hemm barra? Mora għara x'inhu jiġri f'ġeħ is-sema! Mor qed ngħidlek! U liħor fejnu! Qed aqsa barra. Mor ħaffef, ħana uħsib ta' din jien! Ġara dak li ma kellu ġibri, u laqqad żewġ tiri. Xraħat fuħaw ta' minestra? Ara li jħor fiex moħħu. Ejja fitxu sibu dawk il-flus ħanetel u lem! Ma did-nub tintrema naqra minestra bħal di? Ej, saħallek mill-menestra, ara sib xi żgħarlu b'ximkien. Sallum, jibbux qed nara slier, da? Ma jdaw siġġu mela u nitilgħu fuqhom. Ejja ħaffef mejjed. X'qed tistenna li jiġi xi ħadd jaqbadna fil-far? Jaf mill-fenistra u dak il-ħsejjes. Issa toqgħodux taħsbu, issa li jemmen, ħafna. Insomma, ejja ħankopru. Idla jgħid. Tajba, da? Daħra ftit. Imma tajba. Għadkem kien joqqosa d-dedi għorja għas-semma. Tajba. Mora liħor fi xinu moħħu. Għawnu ma, għazab kif attent. Itlaqna rġiel. Zob ftit ħanlaqqat naqra oħra. Jek musta tħalli dik il-burma bikwieta ħanni ġiwinda fis li kruz il-ġafija u taħx kart waħwaħ. Lil-din saħħan xru la rosa ħansarħu moħna jeb. Tipprovax tilaba tal-gwab, dik ila mejta ma nafx kemm. Tara li jħor xirri ħanxar. Ejja, tlaqna l-ġil, ejja ħalli kemm il-paroli. Anna għamlet żmien twil mal-art mingħajr ma tissogret titħarrek. Kienet imbeżza l-mewt.
U għalkemm kellha ġen biex tara x'kien ġara minn żewġha u x'kienu dawk iż-żewġ tiri li kienet semet, ma ssugraċ tqum minn fejn kienet. Fl-aħħar, wara li għaddiet dik li deret qisha l-eternità, għamlet il-kuraġġ u bit-tbatija kbira wara li rnexxilha tħoll il-ħabel li kienet marbuta bih. Qamet fuq saqajja, se taqa' u ma taqax, imbagħad neħet is-sarima li kienu għamlula ma' ħalqa. Toni, kellimni Toni. Għalik Marija bil-grazzja, mimlija bil-mirka inti fost in-nisa. Ton. Waġibni, Toni, fejja Ton. Ja, waġibni, xaħunek Toni. Toni, waġibni, Toni għasra. Ej, biex għamlulek, Toni. Ton, xamlulek, Toni għasra. Xamlulek, Toni għasra, kellimni għasra, Ton. Kellimni xamlulek, Toni għasra, ma rikordi Toni għasra. Toni, tira għasra, Toni għasra, xamlulek. Il-pulizija ma kellhom ebda ħiel ta' min seta' wettaq dan id-delitt faħxi. Għandna bejn li kienet nofsa f'gata, bejn il-fixla kbira li kellha minħabba l-biża' u bejn il-fatt li l-irġiel kienu kollha mamdin, ma setax tagħtihom wisq għajnuna. Qaltilhom dak li kienet taf, li l-irġiel kienu erba' u li f'rashom kellhom xkora biex ma jinarfux. Dak iż-żmien ma kinux jeżistu l-mezzi moderni li għandna llum biex jgħinu l-pulizija fl-istħarriġ tagħhom. Allura irrikorrew għal metodu li kienu jużaw is-soltu. Nħarġet proklama li kienet tagħti maħfra lil dak il-kompliċi li jaqtaħħa li jitkellem. Kif ukoll rigal ta' 200 lira. Somma tassew sabiħa għal żmien il-ġraja tagħna. Il-lixka ħadmet u minn xejn f'daqqa waħda il-pulizija kellhom f'idejhom żewġ xhieda importanti li spiċċaw kixfu sal-anqas dettall. Xi żmien wara l-pubblikazzjoni ta' din il-proklama resa għand il-pulizija wieħed magħruf sew magħhom għaliex kien xeba diħel u ħireġ il-ħabs u kien imdeffes fil-każ ċelebri ta' Rużar Mizzi, il-Lajs. Manuel Caruana jisimni, senjur. Imma aktar jiena magħruf bħala l-mannaġġa. Dan mill-ewwel sqar li hu kien wieħed mill-erba' ħallelin li kienu marru Antoni Grima u li kien lest li jikxef kollox. Min kienu l-ħallelin l-oħra, min kien il-perċimes u fuq kollox min kien li qatel. Dejjem jekk tingħatalu l-maħfra u l-flus skont l-avviż tal-pulizija. Għal-ħabta tal-erba' ta' war l-ofsinhar konna lesti biex nagħtu s-salt lil ta' Grima. Ilbisna l-ixkejjer f'rasna biex ma nintarfux u tlaqna. U mill-ewwel bdejna bil-awġ għax laqqas il-ħaqna rsaqna lejn ir-razzett li ma bedix jimbaħ kemm jiflaħ il-kelb tal-assa. Imbagħad biex taxxaqa tfaċċa danni il-mara tiegħu tajjat b'ħanġra daqsiex. Jerġgħu jisruquna Ton! Ton ja ħasra! Ejja Ton ja ħasra jew! Gawdens! Le, stana ftit, ma naġlux. X'Gawdens u Manuel? Gawdens fenek, senjur. Gawdens fenek. Da żgur, sibtu jien. Sejjer ma jkollu x'jaqsam f'xi ħaġa bħal din dak. U żgur. Tista' tkompli, Manuel. Mura l-ela ħalqal dik il-vista, ħalli jixtaq iktar. Gawdens tara l-fuq dik l-imsejkna mara isu fleġġa. Ħatafa minn unqa. U baqa diħel bija dritt sa ġewwa. U taf x'għedt? Qed tgħidli qalbi għax xaqnija. Sadattant jien kont barra.
Għassa. Mhux hekk. Inti tqajt barra ma kellekx taqsam xejn. Naħliflek, senjur. Naħliflek fuq l-eżes ħaġa li għandi. Kollox karwana, m'hemmx fejn toqgħod taħlef. Wara kollox mhux se tagħmel l-ebda differenza għaliex int diġà ħsibt għal rasek. Issa kompli. Da, f'daqqa waħda, nisma' żewġ diri ġejjin min naħa tal-maqjed. Jiena tlaqt niġri biex nara x'kien ġara. U xi wasal temp mill-ewwel fimt. Giuseppe Muscat, il-ganon l-ispara. Dak li joqgħod qrib tagħhom U kollu kemmu. kellu l-wiċċ tost imurjati l-omor lill-Anna. Mhux biss, imma mar xerret id-dmuħ fuq il-kadavru ta' Toni. Mur obsor. Għalhekk biss ħaqqu l-farka. Manuel, jekk mhix sejr żball, għattli li kien hemm xi ħadd ieħor magħhom. Għadek ma tlix minn kien. Ejwa. Pawlo Farrugia, dak tas-sikkina. U kien illi rrid joqtol lill-Anna. Ħallik minn ħaq, Manuel! U kien illi rrid joqtolha! Da, x'kien konna fil-kċina. Qabel ma ħriġna. L-din ħanxru l-roza, ħansarħu moħna. Toqgħodx tipprova tilaqgħa tal-gwab, dik ilha mejta ma nafx kemm. Tara li ieħor xi rid iħanxar. Ejja, għaqna l-babarġi, ħafku. Imbagħad ħriġna l-barra, inkiss, u kulħadd telaqa rasu. Wara rġajna ltqajna, oqsamna bejnietna dak li konna sraqna. Lili kien messni 4 liri u 15 xelin. Għalhekk qtiltu bniedem. Għal 4 liri u 15 xelin? Le, ispettur, jien ma qtilt il-ħadd. Lili għal serqa kienu qalu li mhux biex noqtol, għalhekk ġejt niġri għandkom jiena. Għalhekk Manuel, għalhekk ġejt għandna. Għal maħfra wkoll, ispettur, ngħidlek il-verità. Jiena kont ili leqtajta li naħrab minn Malta. Imma mbagħad la nista' ngħin il-pulizija ħalli niskarġuna ruħi mill-ewwel għax jiena mhux biex noqtol kont mort hemmhekk. Mhux hekk. Inti mort biex tisraq bħas-soltu. Ekku, senjur. U ma ġitekx frasek li biex kubetta u sikkina fidejkom kontu qegħdin tistidnu l-inkwiet. Imma dawk biex imbeżżaw bihom ħadnihom, senjur. Ismani Manuel. Inti l-ċertu wieħed Gianni tafu? Gianni għad li, senjur. Iva. Kien miegħek xut fil-ġuri tal-lajs. Tsoppardi. Tafu x'tassew. Misti ma nafux, dak mawx minnu fil-jakk aktar minnu. Imma milli jidher jaf xi ħaġa sew anke dwar dan il-każ. Jaqgħu Manuel. Hemm xi ħaġa li għadek ma tlix biha. Senjur, ma nafx għalfejn qed isseffen il dan Gianni għad Tsoppardi fin-nofs. Ma tistax tobsor Manuel.
Ħseb ftit. Ja bitċa tambruljum liw. Ġifiri, ħadinna l-flus u ġi jiftaħħa l-umakom ukoll. Allora, dan seħibna. Kif sar jaf b'dawn l-affarijiet kollha? Jiena xorta noħodha l-maħfra issawx. Tħabbilx rasek, Manuel. Tħabbilx rasek. Issa qajli, kif sar jaf b'dawk l-affarijiet? Issa kif sar jaf mhux xorta. Kif sar jaf, diġà qalilnahu. Imma jien irrid nismaħħa minn għandek din, Manuel, kif sar jaf kollox dan? Kienu qalu li biex ngħidu jiena qatt magħna, peress li kont diġà nafu. Iva. Kien imdaħħal f'xi żewġ sarqiet miegħek milli smajt u kien imdaħħal ukoll fil-każ tal-lajs. Bħalek. Imma wara li qatt jisma' u tagħna x'nifhmu li kien lest jiena qatt magħna. Wara reġa' bdielu għalilna li ma kienx imħajjar aktar. Allura, għaliex għedli li kien qasam magħkom? Għax kien jaf kollox. U beda jirrikattana li jekk ma naqsmux miegħu jikxifna mal-pulizija. Ja biċċa tambruljum lu u jiġi taħt idejja xi darba. Ara m'hemmx teddid karwana, m'hemmx teddid, ftakar li jiena spettur tal-pulizija. Għandek raġun, Sinjur. Isni ma ċej. Issa ridek tirrakkontali xi ħaġa oħra. Xi tkun taf aktar, Sinjur? Ridek tirrakkontali kif tajtuha li tmorru tisirqu lil Tony Grima. Dik ħaġa żgħira Giegu. Da Tony, Alla jaffirlu, kienu ħobbi paċ daqxej waħda żejjed u ma lajsab minn kien lest jisimaw. U kif taf int, Giuseppe Muscat il-Ganon ma kienx joqgħod bot wisq minn ta' Grima. U mhux se jridum wisq, ibqa' fuq klimi. U xi ftit qabel is-serqa, da Tony għadda meħdej ir-razzett tiegħu. Bonġu dal-ħodu, kemment maġġel. Zeb, laqqas kent il-maħtek bl-aljenazzjoni. Bela fuq iġqed taħseb dal-ħodu. Għaj maħej, ħaqqat ente baħanni, tamili jelek. Għawajja, Zeb, laqqas li ma tufrux għaljen. Għajtim għalqaċ, enti għja xie fajtlen. Neċċajtaw. Allura nkella kif tittaddi ħizmin, Għaj ma seqja kif lajtem bil-mixi. Mela mnejġej. Nejdlek is-sew ġej mill-ant il-Petkull. U nejdlek is-sew ukoll għandi 700 sena sakemm nasal id-dur. Ma tux minni ħebbek minn jobodok u ma tirċej biex ikun hemm wieħed jiċċumbuk u jtik xaqata. U joħodlok kullix? Issa rem hej, billi mawx ħallilin galantomi. Hej, hemm il-batli u naqbel miegħek. Isma', jekk għandek xi kemm ġmiela, ma tagħmelx ħażin jekk iddabbaru li d-dor tofluk toqgħod tiġġerra barrabija. Imma insomma inti mux dal-waqt wasalt passaj kol ma joqsok imbilli ngħidu ġiex kelmiet jena għent mux ta' għad-dinja. Miegħekom baġġeb. Allura, ejda ma narok. Jien taf, eddun xandu għaddej isu skantor, isu għandu l-irwieħ jiġru warajh. Jien kieku mux mill-mejtin nifza, mill-ħajjien Zeb. Naqbel miegħek għaw tof, jien għandu waħda hemm ġew tof kemm nibża minna iktar mill-bartajannu. Dok li għandek ent, tibża mill-mara rajtekx. U mhux biex nidħu daqsxejn ton, biex ngħaddu daqsxejn ta' żmien x'idejk. Ejla ma narok Zeb. Isma' li jħox kull waħda. U dan mhux meta tibgħat għalija inta xi biex tgħixol fir-raba tiegħek biex ngħidu kelma. Isma' mbagħad inti m'intix wieħed minn daw illi tħebb il-qatra. Le ħejja, jelli li ħallini medi fuq xogħli u d-daqxej qatra tajba, nkun nirrida fuq il-mejda waqt l-ikel. Sewwa qed tgħid, naqbel miegħek. Imma ngħid għalija jien dik il-qatra mal-ħbieb u leba karti nkun mejjed għalija. Gostieħ, Zeb, kulħadd gostieħ. Imma nelab imħotra li bala kafe tajba u sħuna ma tgħidilix le. Giuseppe Muscat kien altru milli ta' sebaw falqu. Żgur ma kienx bil-aqal bħal Tony, imma l-flus kellu ħabta jxommhom minn 7 mil il-bot. Għalhekk, meta Tony semma l-pitkal, waqqaf widnejh bħal xi kelb tal-kaċċa. Kien jaf x'kien isarra fir-raba ta' Tony Grima, għax min jaf kemm il-darba ħadem fieħu stess. U la Tony kien marant il-pitkal,
Allura x'aktarx li kien ġab lura miegħu kemxa tajba u Giuseppe Muscat li tkun jaf aktar. Meta ġi lura bil-kafe, Muscat, b'ħafna ħlewwa u żejl, kompla jipprova jieħu minn moħtoni. U da minn manduna għallu dak kollu li rrid ikun jaf. Gawdet! Aw, mela jalaw mela xi li nistenna. Doħraj mhux hawn jew. Għandhom jiġu, mhux hekk qalu. Allahu Għawnu li ħara. Nissawajem. Giuseppe jonqos mela. Il-ganon. Min jaffem baqa. Injuf. Ma jiġi da. Laqal. Naraw xajja lajla. Għaw l-irġiel. Għawnu. ċan. Għawnu. Huwa intom mid-deraġan fajtu għall-irdos. Jinġebduna għalli jistajku. Dak mill-li saħħan ganon. Jidillik, xen għala ġus. Ejba, allura, kieku man għala xejn, jella ġim waħħal għodu, bis xtaqt li nejdilkem kelma Rosin Bros fuq bitċa xogħol. Xol? Jew xol minn dak? Xogħol minn dak. Taħseb li kieku kienna sena għodu nil-teqew hawn? Għall-erwieħ jħasra, jeħseb tal-li ġeja xi battekata. Naħseb illi hawn kulħadd kif il-kulħadd. U nistgħu nitkellmu bil-libertà u nafdaw lil xulxin, Jista' jonqos? U naħseb ukoll li killa kemm intom tieħdu pjaċir jekk tiddubbaw kemm xa flus bla taħbit ta' xejn. X'idej? Kemm xa flus minn għal-botija, dejjem aħjar. X'għandek f'moħħok ganon? Dana ftit ġrunet ilu kien qed nitkellem ma' Tony Grima. Dak li waħdejk fejn il-barum barra ta' Zutu? Ejva, dok kullu kemm hu. Insomma, biex ma noqgħodx intawwal fid-diskors. Waqt li kien qed nitkellmu, Tony qalli illi kien għoddu kif id-dubba kemm xa flus tajba mingħand il-Pitkol. Hawn x'għalih il-ganon? Barra minn hekk, qallu kell illi sikwit dabbar xi ftit flus żejda mingħand in-nies għax jislifhem il-flus. Isma' dik kien ilha nofato. Emmu, killex jofiw. Isma' hej, don mhux segret li Tony Grima jsellef il-flus. Tista' tmorru s-saqsu lil min trejdu. Issa ħalli kemm li toqgħodu tillitigaw. U mhux don ġieb il-paroli. Li ma tufux hu illi Tony Grima qed iżomm ġadoru, żomma flus ġmiela. Għax qol li weda lil xi ħadd biex jislifielu. Issa jekk tridu dik il-kemm xa flus tista' tkun tagħna mingħajr batija ta' xejn. Jinstaqsejtu x'konna rridu nagħmlu. U għalinna x'kellu f'moħħu. Imbagħad tkellimna ftit ieħor u tajni għalli ngħidu lil Azzoppardi jiena qatt magħna wkoll. U ma da taf kif spiċċat l-istorja, hija biċċa ta' Mbruljon liħu. Tajba del-belan bid-ġus. Aw ġus, esma' ħbieb, qabel ma joħodkom l-imbit u ma tibqgħux tiftakru waħda mill-iftemna. Isimgħu, irridu niltaqgħu hawn jumejn oħra. Tminja ta' fror mela. Daqshekk, għal-ħabta tas-satejn u nofs wara nofsinhar. U ġibu magħkom xkura kull wieħed biex nilsuha frosna ħalli ma nintarfux. Uħoġ oħra, ara ma tiddawrux. Issa ngħidilek joħroġ Tony għalina b'xi arma. X'għan nagħmlu? L-ewwel nett irridu nagħmlu minn killex biex naħsduhom, noħduhom għall-arrieda biex ma ntuhomx il-lok jagħmlu xi ċiċota. Jien se nġib miegħi l-xkubetta. Dik għandha tkun biżżejjed biex jekk kif qed tillem jagħmlu xi waħda minn tagħhem tbeżżaħħem. Jien dejjem inġur xi sikkina fuqi, għalli jista' jinqala. L-iktar jekk tintaqa' ma' xi tlek kaprujuni bħolkem. L-aħwa, noqogħdu attenti li ma nkabrux l-istorja aktar milli hemm bżonn. Għax din tal-armi ma tantx qiegħda toġobni jiena. Ma għandux ikun hemm inkwil Gawden, tista' serraħ rosak. Donatoni m'għodux jiżgħażugħ u qatt ma kienx wieħed ta' stunku lanqas. U għandi tajja tnej magħha f'wiċċa u titwerwer. Barra minn hekk, l-xkubetta għandha servina biex innaqsu l-paroli żejjed li ma jmorrux jarfuna minn leħenna. Anzi, qed naħseb jien aħjor nitkellem mill-inqas. Mela ħalli d-diskors fidejja ġus. Nej l-oħra, minħabba li kienu mill-bod. Għatawa l-lejl ta' qabel is-serqa, għattawa hemm ġa dak l-ar.
biex kunu lesti għall-għada. U niftakar il-ganon u s-sejhom. Għallhom biex joqogħdu attenti li ma jmurrux jiġbdu l-attenzjoni tan-nies. Bis-saħħa ta' din l-istqarrija ta' Manuel Caruana u dik ta' Gianni Azzoppardi, il-Pulizija setet tixli lil Giuseppe Muscat, Paolo Farrugia u l-Gaudenz Fenek bil-qtil ta' Tony Grima. Wara ġuri li kien beda nhar 13 ta' April 1893, it-tliet irġiel instabu ħatja u nqatatilhom għal-mewt. Imma kien Giuseppe Muscat biss il-ganon li nhar 22 ta' April tal-1893 spiċċa biex tela t-tarġit tal-forka fil-ħabs ta' Kordi. Edi, hawnhekk għandna kundanna ta' 3 min-nies għal-mewt. Iżda 2 minnhom ġew maħlusin. Kien hemm iżjed każi bħal dawn? Kien hemm darba biss barra dan, kien fl-1830 kien ukoll delitt ta' omiċidju bis-serq miegħu. Saftit ilu, jekk wieħed imur ifittex daqsxejn ir-razzett magħruf bħala il-Barumbara ta' Żuta bejn Ħaddingli u s-Siġġiewi, kien għadu jista' jara imnaqqax fil-għoli fuq il-ħajt salib u skrizzjoni li jfakru il-mewt ħesrem tal-imsejken Tony Grima. U b'dan it-tarif interessanti wasalna fit-tmiem programm ieħor fis-sensiela Delitti f'Malta. Sa ma nerġgħu niltaqgħu, insellmukom.